L-14 l-edizzjoni ta' waħda mill-akbar festi kulturali li ssir fiż-Żejtun, Żejt iż-Żejtun, ser issir b'differenza. Din is-sena l-attività ser tkun mifruxa matul ix-xahar ta' Ottubru fosthom webinars dwar il-kultivazzjoni tal-eliqi u s-siġar ta' żebbuġ. Is-sindku tal-lokal Doris Abela kompli tispjega l-attivitajiet li ser isiru. Ħassejna li Żejt iż-Żejtun minħabba il-popolarità li kienet bħala festa, ħassejna li għandna nagħmluha b'mod differenti din is-sena. Se nkunu qed indaħlu l-tfal tal-iskola, se nkunu qed indaħlu wkoll lill-pubbliku ġenerali permezz ta' kompetizzjoni tal-ikel Mediterranju fejn jużaw ħafna wkoll iż-żebbuġa jew inkella iż-żejt tagħha. Il-Ministru għall-Kultura José Herrera spjega li minkejja li l-pandemija wafqet ħafna mill-avvenimenti kulturali bi prekawzjonijiet qed isiru attivitajiet fuq skala iżgħar. Madankollu ma sax nagħmluhom kif konna nagħmluhom dar jridu nagħmluhom mod aktar galbat, nżommu mal-protocolls ta' social distancing u kull protokoll li tiddettalna Superintendent tas-Saħħa u b'kawtela sakemm ikun hemm il-permess aħna mmexxu dan il-mod. Il-Ministru għall-Bidja Anton Refalo spjega kif attivitajiet bħal dawn qed ikomplu jagħmlu ġieħ anke lill-prodott Malti. Kemm tajjeb kemm għaqli li l-wirt patrimonjali tagħna nippreservawh mhux għalina biss imma għall-ġenerazzjoni futuri. Meta ngħid wirt patrimonjali jfisser dak li huwa tanġibbli, dak li huwa mhux tanġibbli, però wkoll dak li aħna nipproduċu.